Is-Sibt ta' 32 ġimgħa matul is-sena, sena 1, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 18, versi minn 1 sa 8. F'dak iż-żmien Ġesu qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla, jew għas se nħabbel rasi min-nies, imma lanqas għax din l-armla dejqitni, ħanamilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Kif jista' dan l-imħallef tal-parabola li ma staħax u li kien tassew inġust jurina xi ħaġa dwar il-ġustizzja tas-saltna ta' Alla? L-istorja ta' Ġesu turina verità. Din l-armla li kienet indifiża ittieħed vantaġġ fuqha u ġew irrifjutati id-drittijiet tagħha. Kien biss bil-persistenza qawwija tagħha li dejqet lill-imħallef li fl-aħħar għamilha ġustizzja. Bil-persistenza tagħha hi tassew waslet lil dan l-imħallef li jagħtiha li riedet. Din il-persistenza hija vera wkoll għal dawk li jafdaw f'Alla. Ġesu jurina kif Alla l-imħallef ġust tagħna huwa dejjem iżjed lest biex jagħtina il-ġustizzja tiegħu, il-barka tiegħu u l-għajnuna meta neħtiġuha. Imma aħna nistgħu faċilment naqtaw qalbna jew ninsew induru lejn Alla missierna għal grazzja u l-għajnuna. Ġesu għal din il-parabola biex jagħtina tama ġdida u konfidenza fih. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li f'din il-ħajja preżenti għandna nistennew kull xorta ta' tiġrib u kuntrarju, imma m'għandna naqtaw qalbna qatt u m'għandniex nieqfu nafdaw lil Alla. Għandna dejjem inkabru it-tama tagħna fih. Fil-ġudizzju tal-aħħar Alla jirrivela ir-rebħa tiegħu fuq il-ġustizzja u ikkisser kull tip ta' inġustizzja tagħna il-bnedmin u jurina li jimħabtu hija aktar qawwija mill-mewt. Il-ġusti iħarsu l-qudiem bit-tama li f'dak il-jum huma jirċievu minn għandu il-ħlas devut lilhom. Ġesu jispiċċa il-parabola tiegħu b'mistoqsija diretta lejna. Fina se jsib fidi fl-aħħar taż-żmien, f'dak il-mument meta Ġesu li jerġa' lura fil-glorja tiegħu biex jiġġudika il-ħajjin
u l-mejtin. Il-fidi tingħata lilna bħala don bla ħlas li Alla f'imħabbtu isejjilna bih. Jekk aħna rridu ngħixu, nikbru u nipperseveraw f'din il-fidi sal-aħħar, għalhekk aħna għandna ngħixuha bil-kelma ta' Alla u bl-Ewkaristija. Meta it-tiġrib u d-disappunti jiġu fuqna, fejn impoġġu it-tama tagħna? U inti titlob bil-konfidenza tal-fidi u temmen li Alla se juri miegħek ħniena u jagħti każ tal-bżonnijiet kollha tiegħek. Aziz Mulej, għatini dik il-fidi li bija nemmen il-wedid kollha tiegħek u li bija nippersevera fit-tama tiegħi fik sal-aħħar minkejja it-tiġrib u l-kontrarju ta' din il-ħajja. Aziza Ommi Marija, inti li dejjem poġġejt it-tama tiegħek fil-Mulej, għallimni kif għandi nafda jien ukoll fl-imħabba mingħajr kundizzjoni tiegħu u kif għandi nsib il-ferħ vera tiegħi fih u fih biss. Amen.